Together towards change, flimkien lejn il-bidla. Din hija kampanja tal-istudenti tal-mediċina fl-Università ta' Malta, studenti li qed jaħdmu biex iqajmu aktar kuxjenza dwar is-suġġett tad-donazzjoni tal-organi. Il-Gvern għandu l-impenn li jdaħħal liġi li titratta diversi aspetti tad-donazzjoni tal-organi, fosthom dak mediku u dak soċjali. Imħeġġa minn dan li studenti qed jistiednu lil pubbliku jiffirma l-petizzjoni li tkompli issaħħaħ dan il-messaġġ. Iżda għaliex Together Towards Change? Spjegat Martina Ġerada mill-istess saqda. Dinna din il-Facebook page jisimha Together Towards Change fejn fuqha aħna bħala studenti nikkrejaw platform fejn aħna niddiskutu ċerti issues li inħossu li aħna bħala studenti nistgħu nġibu bidla fiha. Min-naħa tagħha Melissa Mifsud tkellmet aħjar dwar l-għan ewlieni ta' din l-inizjattiva. Nixtiequ li id-donor card tiġi tiswa xi ħaġa, fis-sens bħalissa kif qiegħda inti ġast turi x-xewqa li l-organi tiegħek jingħataw. Imma once li mmut jekk il-familjari tiegħi jiddeċiedu li ma jridux jagħtu l-organi, bażikament l-organi jintilfu. Issa aħna nixtiequ li jkun hemm ċertu reġistru l-isptar fejn jekk jien għandi donor card ismi qiegħed hemmhekk. Once li mmut, ma awtomatikament l-organi jingħataw, m'hemmx għalfejn third person tieħu deċiżjoni oħra. Ma setax jonqos li f'inizjattiva bħal din ikun hemm il-kontribut u l-appoġġ tal-Malta Transplant Support Group.